Għatuna x-xogħol li wettuna fejn is-solidarjetà u l-ġustizzja soċjali. Dawn kienu wħud mill-messaġġi li waslu 58 ħaddiem tas-Selmun li fl-aħħar jirċevew in-notifika li spiċċaw mill-impjeg tagħhom f'dimostrazzjoni paċifika fit-toroq tal-Belt Valletta. F'messaġġ quddiem l-uffiċċju tal-Prim Ministru, is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li din il-kwistjoni tista' tissolva b'intervent tal-Gvern. Iwa qegħdin hawn sur Prim Ministru biex nappellawlek lilek biex tidħol f'din il-kwistjoni. Nappellawlek lilek biex tara illi fil-kuntratt tal-beħ ħajkun hemm klawsola li tajt boċċar illi min jixtri din il-lukanda irid jieħu lil ħaddiema ta' Selmun miegħu. Jekk ma tagħmilx hekk, allura ħatkun weda oħra mhux miżmuma minnek mal-ħaddiema. Tony Zarb qal li investitur barrani li jinsab dispost jieħu fidejh is-Selmun Palace bil-ħaddiema b'kollox wara 5 ġimgħat jistenna nhar il-ġimgħa ltaqa' mal-Ministru Tonio Fenek. Zarb appella lill-Ministru biex jinforma lill-Union bl-eżitu ta' din il-laqa la darba hemm il-futur u l-għajxin tal-ħaddiema fin-nofs. Is-Segretarju Ġenerali tal-Union qal il-Gvern għandu jkun sensittiv ma' dawn il-ħaddiema man-nisa tagħhom u t-tfal li wkoll inġabru quddiem Kastilja għal din il-laqa ta' protesta. Preżenti juru l-appoġġ tagħhom għal ħaddiema tas-Selmun Palace kien hemm il-President tal-Forum Unions Maltin John Bencini, il-kellim ewlien laburista Gavin Gulija kif ukoll laqda żminijietna.